Tkomplux tadduna biż-żmien. U dan is-sentiment ta' ħafna kif il-Gvern Laburista ilu snin jgħid li għandu pjan holistiku għal-Kemuna biex nipproteġu din il-gżira. Iżda għadhom sissa m'għamlu xejn biex naraw bidla għall-aħjar. Anzi, wieħed jista' jinnota kif għadu lanqas biss beda s-sajf u l-gżira ta' Kemuna diġà qed tkun invażata b'nies kemm fuq l-art u anke fil-baħar. Ħaħseb wara kif se tkun is-sitwazzjoni fl-eqel ta' dan l-istaġun meta jiżdiedu sew it-turisti li jiġu lejn pajjiżna. L-għaqda non-governattiva Għawdex fakret li l-Gvern Laburista kemm huwa importanti li jkunu protetti l-flora u l-fawna ta' din il-gżira fil-waqt li jkunu kontrollati l-operaturi li jaħdmu fuq jew madwar Kemuna. L-affarijiet ser ikunu qegħdin jinbidlu sas-sajf li ġej żgur. Jiġifieri mhux ser jerġa' jkollna l-istess affarijiet li kellna dan is-sajf. Dan kien li qalilna se ngħidu l-Ministru Bartolo għalkemm illum il-ġurnata nista' naraw biċ-ċar li tal-Labor għandhom biss paroli u l-ebda azzjonijiet. Il-weda tal-Ministru Clayton Bartolo dik li se jagħmel pjan holistiku għall-Kemuna ilna nisimgħu għas-sajf wara l-ieħor, iżda dejjem naqas milli jagħmel dak li dejjem wiegħed lill-poplu Malti Wawċi. Wieħed li jneħħi 65% tad-dekċers fuq l-art pubblika, wieħed li s-servizz ta' tindif jitjieb, wieħed li ssir valutazzjoni ta' kemm il-gżira tiflaħ nies fuqha. Ħafna wedjiet li jinstemaw sbieħ kieku l-Ministru jiddeċiedi li xi darba jimplementhom, għalkemm jidher li dan qatt mhu se jsir.